hija kważi faxxista it-tattika. Aħna jenna ngħidu li dan huwa kummissarju tal-Pulizija li huwa pupazz tal-Gvern. Aħna konvinti illi l-investigazzjonijiet ma sarux mod serju. Kien dan it-ton ta' konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami. Din il-konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali seħħet wara li l-Pulizija ddikjaraw li m'għandhom l-ebda prova fuq allegazzjonijiet li saru minn Libjan dwar abbuż fil-ħruġ ta' viżas mediċi lil-Libjani. Fil-fatt meta wieġbet mistoqsijiet lill-Istazzjon Nazzjonali, il-Pulizija qalet li temmet l-investigazzjonijiet tagħha fil-konfront ta' Neville Gafa ħaddiem mill-Ministeru tas-Saħħa. Iżda skont Beppe Fenekadami dan ma jgħodx. Kienet investigazzjoni farsa, kienet investigazzjoni intenzjonata mhux biex toħroġ il-verità. F'temp ta' kwarta Fenekadami attakka 3 istituzzjonijiet għolja f'pajjiżna bi kliem dispregattiv. Apparti lill-Pulizija lill-Avukat Ġenerali li nħatar f'amministrazzjoni preċedenti, kif ukoll iddettalu x'għandu jagħmel u lill-Bord tal-Governanza. Il-Bord tal-Governanza mmexxi miċ-Chairman Noel Bartolo li ngħata diversi kargi taħt amministrazzjoni preċedenti. Minkejja dan Beppe Fenekadami infex f'attakk kontra din l-istituzzjoni li ssib li għadda pubblikat rapport dwar l-eks sindku Michael Fenekadami li bħalissa u impjegat tal-Partit Nazzjonalista. Dan ir-rapport sab li Michael Fenekadami ħati ta' ksur serju ta' governanza fl-amministrazzjoni ta' fondi pubbliċi. Iżda minflok azzjoni fuq stess, Beppe Fenekadami ħada qatta bla ħabel ukoll kontra din l-istituzzjoni irrispettata.